l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq One. Il-mentiħor tal-professur Kevin Kassar kontra rapport minn One News reġaġi miċħud mill-Bord tal-Awtorità tax-Xandir it-tlieta. Dan wara l-instab li One kien fattwalment korrett, jindika li mal-4 snin ilu ħaten Beppe Fenekadami u kellim f'attivitajiet tal-establishment u ta' Repubblika. Kien ħadem biex jiġi elett Bernard Gregg bħala kap tal-Partit Nazzjonalista minflok Adrian Delija. L-ilment ta' Kassar ittratta l-kwistjoni fejn qal li hu qatt ma kiteb li Gregg għandu jiġi elett kap kif ried l-establishment nazzjonalista, inkluż dawk tal-Blue Heroes. Minkejja dan il-Bord tal-Awtorità tax-Xandir qabel mal-argumentazzjoni li nġiebet mill-avukata Ramona Attart f'isem One News. Jiġifieri li r-rapport ta' One fil-21 ta' Jannar li għadda taħt it-titlu Il-Laburisti huma litterati kien wieħed fatwali. Dan għax kif ġie ipprovat bil-preżentazzjoni ta' rapporti u opinjonijiet tal-istess Kassar fejn kien kontinwament jikteb bl-aktar mod voċiferu kontra Delija u allura awtomatikament iffavorixxa lil Bernard Gregg. Il-Bord iħoss li fil-waqt li l-professur Kevin Kassar ma tax l-appoġġ tiegħu għal Dr. Bernard Gregg b'mod espliċitu. Madankollu għamel dan b'mod impliċitu fejn fil-kontestazzjoni bejn żewġ membri u attakka wieħed mill-kontestanti fil-waqt li esprima li hemm baħar jaqsam bejnu u bejn il-kontestant l-ieħor. Bekk il-Bord tal-Awtorità tax-Xandir ikkonkluda li r-rapportaġġ minn One News ma kienx infondat kif il-menta ħaten Beppe Fenekadami. Il-Bord enfasizza li r-riżultat dirett ta' kritika negattiva u ċara fuq kontestant ma tħalli ebda dubju ta' riżultat mistenni mill-awtur bejn iż-żewġ kontestanti, speċjalment meta din il-kritika ssir ftit jiem qabel din l-elezzjoni. Għaldaqstant il-ment tiegħu ma ntlaqax. F'jannar li għadda stess Kassar ukoll ma natax raġun mill-Awtorità tax-Xandir meta l-menta kontra rapport ieħor ta' One bit-titlu ħaten Beppe Fenekadami jgħid li l-Laburisti huma l-inqas edukati fil-pajjiż.